Il-bdot tal-linja tal-ajru nazzjonali l-Air Malta ma ħassibx darbtejn biex jagħmel dak kollu possibbli bilan li tarbija li kellha bżonn kura immedjata fir-Renju Unit tasal kemm jista' jkun malajr. Kienet sitwazzjoni ta' bejn ħajja u mowt fejn kull minuta tot. Il-bdot Robin Zammit jgħid li jagħmel dak mistenni minnu, iżda operazzjoni bħal din qatt mi faċli. Sitwazzjoni tens nara għax ovvjament dana tifel baby. Di baby u koll, għandi tifel u koll, insomma, u tħossa ġo fik, ma ovvjament kullħat jagħmel mill-aħjar din situazzjoni, operazzjoni kbira, għas immaġna kemm jidħlu dipartimenti u kollox irid jiġi flimkien, ġifieri nieħdu minnaħa tat-tabib tal-Air Malta, mis-Safety Department tal-Air Malta, minnaħa tal-Ground, minnaħa tal-Technicians u l-Maintenance li ovvjament iridu jippreparaw l-ajruplan. It-titjira kienet waħda kummerċjali, iżda l-linja nazzjonali tal-ajru Maltija hija waħda mill-ftit li tneħħi 3 ringieli ta' siġġijiet biex tpoġġi inkubatur. Bekk isservi wkoll ta' ambulanza tal-ajru. Deċiżjoni kruċjali biex l-ajruplan telaq qabel kienu li l-bdot irranġa biex jitlaq mir-runway li s-soltu jinżlu l-ajruplani fuqha. Din kienet xi ħaġa li frankat 20 minuta biex issa kien imiss li ssir il-koordinazzjoni mal-ajruport ta' Heathrow. Londra huwa airport biżi ħafna. Saqsawna biex innaqsu l-speed minn xi 400 mil qabel. Għadnilhom li bil-każ ġifieri suppost kellhom anke huma fil-flight plan ta' ġifieri, ma ovvjament dawn huma affarijiet darba allura ma rawx u kull darba li taqleb il-frekwenza titgħod tfakkarhom jiġifieri ma naqqasniex l-speed. F'Heathrow l-ajruplan niżel f'4 minuti minn flok kwarta, hawn ukoll grazzi għal koordinazzjoni mal-ajruport iżda fuq kollox ir-rieda tan-nies tal-Air Malta li jsalvaw ħajjet it-tarbija. Heathrow għandu żewġ runways prinċipali qarbot minn xulxin u speċjalment biex taqsam runway dum ħafna. U tlabna permess speċjali biex ninżlu fuq ir-runway ta' viċin it-terminal fejn tipparka l-Air Malta Terminal 4. U allura għalna le xi darbtejn ma anyway fl-aħħar rexxielna u fil-fatt tomna 4 minuti biss biex wasalna sit-termin. Ftit wara l-inżul il-bdot Robin Zammit reġa' tela fis-seba' sema meta sar jaf li t-tarbija qalbet għall-aħjar. Kuntattjatni naħseb xi ħadd mill-familja insomma anyway u ringrazzjatni ma kellix għalfejn anyway. Għal-inqas hekk għandi link u forsi nisma' xi aħbar minn dal-baby.